tal-ġimgħat ilu konna ġejna minna żjara hawnhekk ġewwa Bigi fejn Heritage Malta għandha iċ-ċentru tar-restawr u l-bini uffiċjali tagħha. Hawnhekk dan il-post għattilkom li sa ftit ta' żmien qabel kien jintuża bħala sptar, l-isptar navali tas-Servizz Ingliż. Biżmien però dan il-bini kien bidel ix-xogħol tiegħu. Fl-1927 Malta kienet milquta minn imxija tal-ġidri. Għalhekk ir-Reġor Ċerba kien ordna biex il-Palazz tal-Kavallier Bigi jinbidel fi sptar permanenti. Biex isir dan il-proġett ir-Re kien ordna li jinbnew xi binjiet oħrajn ma' ġenb dan il-palazz. U fil-fatt hekk sar. Biżmien hawnhekk inbnew 4 binjiet ma' ġenb il-palazz biex dan sar sptar importanti ħafna li beda jilqa' fih ħafna feruti li kienu jkorru jew inkella jweġġaw waqt il-ġlidiet li l-qawwa Ingliża kien ikollha barra minn Malta u kienu jinġiebu hawnhekk biex jiġu imfejħa. Għażmien li nbena fih dan l-isptar kien wieħed avvanzat ħafna. Fil-fatt il-kobor tal-binijiet il-ġodda kienu tajbin biżżejjed biex setgħu jilqgħu fihom numru ta' pazjenti li kienu morda b'mart li kien jolqot lil Gżejjer Maltin u anke lill-flotta Ingliża u anke bosta feruti tal-gwerer li kif għattilkom l-Ingilterra kien ikollha madwar il-Mediterran kollu. Hawnhekk beda jsir ħafna xogħol u kien kif għattilkom xi ħaġa avvanzata ħafna. Fit-tieni gwerra dinjija dan il-post kellu jservi wkoll ta' wieħed mill-iktar sptarijiet importanti għal feruti ta' dejn il-konflitt imdemmi. Bħala arkitettura d-disin tiegħu ingħata bixra sabiħa. Fil-fatt hawnhekk intuża l-istil neoklassiku. Il-palazz l-antik, ġifieri tal-Kavallier Bigi, sarulu modifikazzjonijiet biex ġie jaqbel fl-arkitettura mal-kumplament tal-binjiet. U għalhekk din il-binja kollha li tikkonsisti f'5 binjiet meta tara minn fuq il-port il-kbir fiha daqqatajn verament sabiħa. Storja marbuta ma' dan l-isptar ukoll hija tradizzjoni li l-famuża Florence Nightingale li kienet meqjusa bħala min-nursing fid-dinja serviet l-ewwel snin tagħha f'dan ix-xogħol hawnhekk f'dan l-isptar. Għalkemm din l-istorja mhix konfermata, però hemm diversi rakkonti li jirrakkontaw din il-ħaġa u li jsostnu li kienet fil-fatt hawnhekk Florence Nightingale li bdiet il-ħidma tagħha. Matul il-konflitt tat-tieni gwerra dinjija dan l-isptar kien strumentali ħafna għal dawk li kienu feruti waqt dan il-konflitt. Però l-isptar innifsu bata wkoll il-qilla tal-gwerra għas sempliċi raġuni li kien fost il-binijiet li ntlaqtu waqt il-burbandament waqt il-gwerra. Fil-fatt parti minna għadha sal-ġurnata tal-lum mhix użata sempliċi raġuni li għadha bil-ħsarat li ġarbet fit-tieni gwerra dinjija. Fis-sena 1970 l-isptar ta' Bigi għala il-bibien tiegħu u ma ntużax iktar bħala sptar. Ftit ta' snin wara l-Gvern Malti trasformah fi skola ta' snajja fejn hawnhekk kienu numru kbir ta' studenti li ħadu l-edukazzjoni tagħhom. Fl-1999 il-Gvern bidel din l-iskola f'ċentru tar-restawr wara li sar investiment kbir. Hawnhekk saru numru ta' laboratorji fejn beda kull forma ta' restawr ta' dak kollu possibbli li jista' jsir. Fl-2005 dan iċ-ċentru ingħaqad parti integrali ma' Heritage Malta, l-Aġenzija tal-Gvern li tieħu ħsieb il-mużewijiet u s-siti storiċi ta' pajjiżna. U minn hemmhekk nistgħu ngħidu li l-kollezzjoni nazzjonali bdiet tiġi restawrata b'mod iktar kbir. Id-diversi laboratorji li nsibu f'dan il-bini ivarjaw il-ġeneru tar-restawr li jsir fihom, fosthom insibu dak li jsir ir-restawr tal-pittura, injam, isiru wkoll xogħol fuq fuħħar, irħam u anke materjali oħrajn.
Hawnhekk il-laboratorji kollha għandhom ix-xogħol tagħhom, kollha għandhom min imexxihom biex jaraw li x-xogħol isir kif suppost. Fil-laboratorji ta' Heritage Malta, l-Diagnostic Science Laboratories, isir xogħol xjentifiku li huwa importanti ħafna biex ikun jista' jsir konservazzjoni u l-restaw ta' ħafna oġġetti importanti ħafna tal-wirt kulturali tagħna. F'dawn il-laboratorji jaħdmu diversi xjenzjati professjonali mħarġin f'diverse areas, kemm biologisti, chemists, physicists, forensic scientists li jaħdmu flimkien bħala multidisciplinary team biex inkunu nistgħu nsibu soluzzjonijiet għal fejn qed isir ħsara l-oġġetti jew anki siti storiċi li tieħu ħsieb Heritage Malta. Xogħol tagħna huwa importanti ħafna biex ngħinu l-conservators partikolarment biex jistgħu jifhmu x'inhuma il-materjali li jagħmlu diversi oġġetti li huma jkunu jridu jirrestawraw biex ukoll insibu x'inhu qed jikkawża ħsara dawn l-oġġetti jew anki siti arkeoloġiċi u kif nistgħu nipprevjenu li jsir iktar ħsara. Ukoll kemm il-darba jkun importanti ħafna li aħna nsibu u nagħtu informazzjoni fuq awtentiċità jekk l-artifacts ikunu authentic, provenance minn fejn ikunu ġejjin u bekk ikun hemm bżonn ta' diversi metodi teknoloġiċi biex isir dan ix-xogħol. Ġewwa DSL insibu wkoll sezzjoni magħrufa bħala l-Preventive Conservation Unit fejn hemm ukoll conservator u nies tekniċi oħrajn li jaħdmu ġewwa dan il-unit. Ix-xogħol tagħhom hu li dawn jagħmlu environmental monitoring f'diversi siti u mużewijiet ta' Heritage Malta u apparti milli they actually monitor u jaraw x'inhu qed jiġri fl-ambjent f'dawn il-siti jiġu wkoll b'soluzzjonijiet kif nistgħu nippreservaw iżjed l-artifacts li nstabu f'dawn il-mużewijiet jew is-siti u jiġu b'soluzzjonijiet ta' dal-mod biex ma jsirx iżjed ħsara. Żjara ċkejkna li għamilna tistgħu tindunaw li hawnhekk il-laboratorji huma professjonali ħafna. Anke n-nies li jaħdmu fihom huma nies professjonali li bis-saħħa tagħhom nafu li l-kollezzjoni nazzjonali ta' pajjiżna qiegħda f'idej tajba. Aħna ser nifqu hawnhekk b'din iż-żjara żgħira li għamilna fiċ-ċentru tar-restawr ta' Bigi u nkomplu bil-programm Malta u lil minna biex inkomplu naraw iktar x'għandu x'joffri pajjiżna u anke lil minn xtut.